Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Luis Tabone. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, aħna qegħdin nagħtu qima lill-misteru tal-qawmien tal-mulej għal ħajja. Għamel li jkun jistħoqilna jinġarbu il-ferħ tal-fidwa tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li kienu xterdu minħabba il-persekuzzjoni li kienet qamet minħabba Stifnu waslu sa Feniċja, sa Ċipru u sa Antiokkja u ma kienu jxandru kelma lil ħadd ħlif lill-lud biss. Imma xi wħud minnhom kienu minn Ċipru u minn Ċirene u dawn meta ġew Antiokkja bdew ikellmu wkoll il-Griegi u biex għandrulhom l-Evanġelu tal-Mulej Ġesu. U wit il-mulej kienet magħhom u kbir kien lat ta' dawk li jemnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet fid-dnejn il-Knisja ta' Ġerusalem u għalhekk batu lil Barnaba sa' Antiokkja. Meta dan wasal u ra il-grazzja t'Alla feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brieda sħiħa mgħuqudin fil-mulej. Għaxu kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi, u ġemma kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Imbagħad Barnaba telaq lejn Tarsu ifittex lil Sawl, u meta sabu ħadu Antiokkja. Għaddew sena sħiħa flimkien fil-Knisja, u għalmu kotra kbira ta' nies. Kien f'Antiokkja li jiddixxipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej bena l-Sion fuq għoljiet imqazza u iħobb il-bibin tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. Qobelt ta' Alla u wejjed sbeħ u jgħid fuqek ngħidu flimkien. Irroddu il-Raħab bil-Babilonja ma' dawk li jarfuni. Araw, in-nies tal-Filistja, Tir u l-Etjopja dawn twildu hemm. U għal Sion jingħad, il-koll il-wieħed mill-ieħor twildu fija u Alla loli jinnifsu u wettaqa f'posta ngħidu flimkien. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm. U jannu, huma u jisfnu, dak kollha li jagħmlu fija, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa, Alleluja, Alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'Ġerusalem ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Kienet ix-xitwa u Ġesu kien miexi min-naħa l-oħra tat-Tempju fil-loġġa ta' Salamun. Il-Lut daru miegħu u qalulu: kemm seddum taqlalna ruħna.
jekk inti l-Messija, ejdilna ċar u tont. Weġibhom Ġesu, qedtilkom u intom ma temnux. L-emejjel li nagħmel jien f'isem missieri jiġdu għalija, iżda intom ma temnux għax m'intomx min-naċ tiegħi. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja u jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri ta' omli u akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom minn il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej. Jeżies, il-Vanġelu tal-lum huwa ċar ħafna. U biċċa minnu qrajnija il-ħadd li għadda l-aħħar parti. Meta Ġesu jgħidilhom in-naċ tiegħi jisimgħu leħni jiena narafhom u huma jimxu warajja. Fil-qari tal-lum infatti l-ewwel qari rajna li kien propju għall-ewwel darba f'Antiokkja li dawk li jimxu wara Ġesu li jemmnu fih, għaliex l-Atti tal-Apostli jirrakkontalna il-bidu tal-Knisja, f'Antiokkja bdew jissejħu Kristjani. U l-kelma Kristjani tfisser propju dan. Dawk li laqgħu il-kelma ta' Kristu, jew aħjar. Dawk li kif Ġesu hawnhekk fil-Vanġelu jitkellem u jgħid ċarru tont, in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u huma jimxu warajja. Il-fidi tagħna eżjes hija mibnija propju fuq dan, fuq is-smieħ tal-kelma ta' Ġesu. Imma l-koll nafu li tisma' ma jfissirx tisma' b'widnejk, imma jfisser li dak li inti tisma' u tilqa' dak imbagħad tagħmlu. Fatti kemm drabi anke intom il-ġenituri li tfal tagħkom min jaf kemm il-darba wissejtuhom u wettulhom iwa isma'ni d-darba u iwa qed nisemek ma' ngħiduha. Imma xi tfisser tisma' b'wis bidnejk? Le, ifisser tilqa' dak il-parir li ommok qiegħda tagħtik. Jew nitolbu l-Omna Marija, il-mara tas-smieħ, il-mara li mhux biss semet il-kelma ta' Alla, imma dik il-kelma ta' Alla laħmita bil-qawwa tal-Ispirtu Santu f'ġufa u tagħta l-ħajja u tagħtu lilna. Jew nitolbuha tenna biex aħna li nġorru dan l-isem Kristjani ma jkunx isem falz, imma jkun isem li juri tassew li aħna nitħabtu u nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex il-kelma ta' Ġesu ngħixuha fil-ħajja tagħna kuljum. Ejjew ħuti issa nresqu it-talbiet tagħna. Aħna li fiduċjusi li jilmu lej Alla jisma' it-talba ta' uliedu. Nitolbu għal missjonarji biex jaħdmu bl-istess ħeġġa tal-Apostli fix-xandir tal-Evanġelju lil ġnus kollha. Nitolbu għal pajjiżi, partikolarment ir-Russja u l-Ukranja, pajjiżi oħrajn li jinsabu wkoll fi gwerer bejn razzes bir-reliġjonijiet, biex il-mexxejja jarfu jersqu flimkien u jaħdmu għal paċi dejjema. Nitolbu għalina il-koll biex niftakru
li l-isem tagħna ta' Kristjani ifisser li nkunu xhieda tal-Mulej Ġesu fl-imħabba tagħna lejn xulxin. Nitolbuk Mulej minn dan is-santwarju biex tqaddes u tbierek il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda, partikolarment dawk ħutna li llum sejjer isir x'intervent fuqhom. Għamel li jkollhom il-faraġġ ta' dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna, għatina li nagħtu widen għal kliem ta' ibnek, ir-raj it-tajjeb tagħna, ħalli nimxu warajh b'qalb ferħana. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. l-aktar ħaj, talba tara dil-ħar li iblek għamilek, xinofra ġismu u demmu kol, fi sagrifiċjum demmi tal-Kalvarju. O missir Allahaj, inrodu lek ħaj, fi talba eukaristika ta' ibnek, ma' udin ġewa fi et nofru lek il-ġim li ta' fi sagrifiċju tal-Kalvarju. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina Mulej li dawn il-misteri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla ħeda. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej magħkom, nerfu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru bil-glorja tiegħek, iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena mal-qawwiet tas-sema jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u intennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, Osanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddis tas-sewint Mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati bħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi sal inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrij iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħnejja, Is-sid u s-sultan,
Rebi fuq il-mewt, għawiet u setan, nannu għalenija, glorja u fonija. Kristu għam il-mewt, Kristu jsalet għal-ħaj, Alleluja. Għal-anġlu li jasses il-qabar miftuħ li juri l-nisa il-post meqedu. Nannu għalenija, glorja u fonija. Kristu għam il-mewt, Kristu jsalet għal-ħaj, Imbirek mulej għal-dejjem, u imbirek li sema disnijek. Alleluja, Alleluja. Int li ħlaqti sema Alla kbir mulejn tal-aloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej. Jew fiskit ta' qalbna mbir kull mulej, għaliex huwa tassew ir-raj tagħna li jafna li jmexxina. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u weħejjuna għal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Ngħidu flimkien tliet Ava Marijiet l-Omna Marija, jew illum inpoġġu kifetna dawk il-persuni li qegħdin l-isptarijiet tagħna li sejrin jiġu anke forsi ħajsir x'intervent fuqhom. Partikolarment għandna f'moħħna żewġ fit-trabi propju li qegħdin barra minn xtutna fejn illum sejrin jagħmlu intervent fuqhom li tolbu għalihom u għall-familji tagħhom. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tagħna Marija, o kemm jidoħlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li
tiklak barġie, jintlax għata s-sena, jixxen